Fil-kapitali Ċiniża Beijing, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borch kellu taħdidiet mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin taċ-Ċina Wang Yi. Il-Ministru Ċiniż u d-Deputat Prim Ministru Malti tennew l-impenn tagħhom lejn relazzjonijiet dejjema bejn iż-żewġ pajjiżi u tkellmu dwar opportunitajiet biex jestendu l-kooperazzjoni f'diversi oqsma, inkluż l-ekonomija l-ħadra u dik blu, l-edukazzjoni, it-turiżmu, is-sajt u l-konnettività bl-ajru u bil-baħar. Dr. Borch fakkar fl-aħħar żjara tiegħu f'Beijing sentejn ilu, meta firma ftehim bejn Malta u ċ-Ċina dwar l-esportazzjoni tat-tonn li wassal l-ewwel konsenji ta' tonn Malti lejn is-swieq Ċiniżi is-sena l-oħra. Fuq net tal-aġenda kien hemm is-summit bejn l-Unjoni Ewropea u ċ-Ċina li se jsir dalwaqt. Id-delegazzjoni Maltija saħqet dwar l-importanza li jinżamm dialogu miftuħ u produttiv bejn l-Unjoni Ewropea u ċ-Ċina. Kienet għal darb'oħra laqgħa interessanti fejn tkellimna fuq l-aspetti bilaterali, ir-relazzjonijiet eċċellenti li għandha Malta flimkien maċ-Ċina. Tkellimt fuq il-ħtieġa li nkunu konnessi aħjar, speċjalment bil-baħar, il-freeport kummerċjali tagħna, kif ukoll aspetti oħrajn. Kelli l-opportunità diskuti wkoll il-gwerra fl-Ukrajna, dak li għaddej f'Gaza u temi oħrajn. F'laqgħa separata, id-Deputat Prim Ministru Borch tkellem ukoll mal-Ministru Ċiniż għall-Kultura u t-Turiżmu Sun Jie. Huma ffokaw it-taħdidiet tagħhom fuq inizjattivi ġodda li se jitħabbru fil-jiem li ġejjin u għandhom lan li jtejbu l-kooperazzjoni fuq l-edukazzjoni fit-turiżmu permezz l-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS u għatta istituzzjonijiet edukattivi tat-turiżmu fiċ-Ċina.